Fl-aħħar jiem Malta tilfet post importanti fil-grupp ta' Soċjalisti Ewropej wara id-deċiżjoni tal-Prim Ministru Robert Abela li jniżżel lil Mirjam Dalli minn Brussell biex jaħtara Ministru. Pajjiżna tilef post importanti fit-tmexxija tal-grupp ta' Soċjalisti Ewropej li minnu jifforma parti l-Partit Laburista. Dan hekk kif l-MP Laburista Alex Agius Saliba tilef l-elezzjoni għal post vakat mill-Ministru Mirjam Dalli fil-Viċi Presidenza, post li intrebaħ mill-Portugiż Pedro Marques. Dwar dan id-disappunt għal pajjiżna, Net News istaqsa lill-MP Laburista Cyrus Engerer li ħapost Mirjam Dalli fil-Parlament Ewropew. Meta jkollok elezzjonijiet bħal dawk tal-Viċi President tirrealizza wkoll kemm tilab logħba b'saħħitha xi kultant fl-Unjoni Ewropea mhux biss fil-Grupp ta' Soċjalisti Demokratiċi, imma fl-istituzzjonijiet kollha Ewropej il-kwistjonijiet li ġieli jkun hemm bejn il-pajjiżi l-kbar u l-pajjiżi iż-żgħar. Fl-istess ġimgħa li ttieħed dan il-vot kien hemm storja oħra li serqet ix-xena u li tefat l-attenzjoni mill-ġdid fuq Kastilja, dan wara l-implementazzjoni tar-rakkomandazzjonijiet li ngħata l-Gvern Malti mill-Kunsill tal-Ewropa biex tissaħħaħ is-saltna ta' dritt tqisu bħala mhux sodisfaċenti mill-Kunsill tal-Ewropa. Il-valutazzjoni saret mill-Kumitat tal-Affarijiet Legali tal-Kunsill li approva dokument mir-rapporter tiegħu Pieter Omzikt. Dwar dan kollu staqsejna lill-MP Laburista Alfred Sant. Bir-rispett kollu, waħda mill-problemi ta' kif jitmexxew dad-dibattiti kemm fil-Kunsill tal-Ewropa u ngħid ukoll fl-Unjoni Ewropea, fil-Parlament tal-Unjoni Ewropea, huma wisq politiċizzati. L-ewwel wieħed m'għandi l-ebda fiduċja dak li tajt li jgħid il-Kunsill tal-Ewropa fir-riżoluzzjonijiet tiegħu, mhux neċessarjament dak li jgħidu l-esperti tiegħu, imma fir-riżoluzzjonijiet tiegħu dwar Malta. Ħafna mill daw il-rakkomandazzjonijiet kienu tajba. Jiena ma nistax għalija imma illi l-affarijiet tajba nagħmluhom għax jippruvaw iġaluna nagħmluhom minn barra. Naħseb ikun aħna stess, imma li jgħidulna minn barra mill-Kunsill tal-Ewropa x'għandna nagħmlu u li nagħmluhom dik ma tantx. Jien personalment kompletament unimpressed mir-riżoluzzjoni li semmiet tal-Kunsill tal-Ewropa tal-ġimgħa li għaddiet jew ta' qabel dwar Malta. Il-verità hi li r-rapport tal-Kunsill tal-Ewropa ittimbra l-ħidma ta' Robert Abela bħala waħda mhux sodisfaċenti.